L-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi qed tisħaq li l-Gvern għandu jieqaf jikser il-Kostituzzjoni u drittijiet tas-sidin ta' artijiet u għandu minnu fih ibiddel liġijiet antikwati dwar artijiet u proprjetà. L-MDA qed tirreferi għal liġijiet li l-qrati diġà kkundannaw kemm il-darba. L-Assoċjazzjoni qalet dan permezz ta' stqarrija wara li l-Qorti Kostituzzjonali fl-aħħar jiem sabet li l-liġijiet preżenti dwar il-kirjiet agrikoli huma fiksur tal-Kostituzzjoni. L-MDA qed tkompli tisħaq biex il-Gvern iwaqqaf minnu fih dawn l-inġustizzi. Hija qalet li Gvern serju għandu obbligu morali u legali li jipproteġi liċ-ċittadini minn kull forma ta' inġustizzja, anke meta dawn ikunu kontra sidin ta' artijiet. L-Assoċjazzjoni akkużat lill Gvern diskriminazzjoni kontra sidin ta' artijiet u li għal ħafna żmien injora ksur tal-ogħla liġi tal-pajjiż u tal-Konvenzjoni Ewropea dwar id-drittijiet tal-bniedem. L-MDA qed tinsisti li dawn il-liġijiet skaduti għandhom jiġu aġġornati biex jirriflettu r-realtajiet tal-ġurnata u sabiex ikun hemm protezzjoni għas-sidin tal-artijiet bħalma hemm għall-kerrejja.